Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għandu test ta' kredibilità qudiemu biex jimxi bil-politika onesta li tant jitkellem dwarha. Dan għaluh f'konferenza tal-Partit Laburista il-Ministri Owen Bonnici u Edward Zammit Lewis li taw reazzjoni tagħhom għall-emails velati mill-Malta Today il-ħadd li fihom ħareġ biċ-ċar li d-deputat nazzjonalista Claudio Grech kien ilu jaf lil George Farrugia sa mill-2006. Zammit Lewis qal li dawn il-fatti ma jaqblux ma' xhieda li ta' Claudio Grech fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi nhar l-erba' li għadda fejn Grech iddikjara li l-negozjant taż-żejt George Farrugia ma jafux. Il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi huwa wieħed mill-iktar kumitati permanenti importanti tal-Parlament, l-istituzzjoni tal-pajjiż, li wieħed jixed qudiema bil-ġurament u mbagħad ftit jiem wara naraw li f'gazzetta fil-Malta Today il-fatti ma jaqblux. Dan huwa kasser. Filwaqt li Zammit Lewis qal li l-ballun jinsab f'saqajn Simon Busuttil, Bonnici appella lil Simon Busuttil biex jieħu passi fil-konfront tad-deputat tiegħu Claudio Grech. U allura meta tara dal-affarijiet tikkonkludi li Simon Busuttil bħala kap tal-Oppożizzjoni għandu test importanti qudiemu. Simon Busuttil dejjem jitkellem dwar politika onesta, issa għandu test fejn irid juri kif verament tkun il-politika onesta billi jgħidilna x'passi se jieħu dwar dan il-każ. Il-Ministru Owen Bonnici fakkar kif għal-kontrarju tal-Partit Nazzjonalista il-Gvern qed jiġġieled il-korruzzjoni fost l-oħrajn billi daħħal fis-seħħ il-Whistleblowers Act, it-tneħħija tal-preskrizzjoni fuq il-politiċi u liġi tal-finanzjament tal-partiti.